Ir-regolatur tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment kellu kliem iebes għal dawk li attakkaw il-programm mingħajr ma jafux fih. F'kummenti li tal il-Gazzetta Kulħadd, ir-regolatur Carmel De Gabriele, li fil-passat kien fdat minn amministrazzjonijiet differenti, qal li huwa diżappuntat li ħadd mill-fact-finding missions li ġew Malta mandenja ruħu li jitlob laqgħa miegħu. Hawnhekk esprima tħassib tiegħu għal dik li sejjaħ pubbliċita ħażina li saret mingħajr ma wieħed jidħol fid-dettalji speċifiċi tal-programm. U kien skjett u iebes anke fil-konfront ta' delegazzjonijiet tal-Parlament Ewropew li ġew f'Malta u semmew il-programm. Ir-regolatur innota kif minkejja l-kritika kollha u l-pubbliċità ħażina, il-programm xorta waħda baqa' wieħed b'saħħtu. Fil-fatt minn meta beda jeżisti, il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ra aktar minn biljun euro fit-dħul. Dan minkejja li l-programm Malti huwa wkoll wieħed iebes fejn jidħol skrutinju, tant li applikazzjoni minn kull 5 tkun irrifjutata, wara li l-iskrutinju li jkun sar ikun wara li l-applikant ma jkunx laħaq il-livell mixtieq. Fl-istess ħin, waħda mill-akbar organizzazzjonijiet fid-dinja tal-immigrazzjoni, l-RIF Trust, ikkummentat kif il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u l-programm ta' residenza u viżas ta' Malta huma tnejn mill-aktar programmi siguri fl-Ewropa biex wieħed jakkwista ċittadinanza jew residenza. Kif mistenni l-maġġoranza ta' dawk li daħlu bħala parti mill-programm huma ta' livell ta' edukazzjoni għolja u aktar minn nofshom huma self-employed b'negozji u investimenti tagħhom. Meta ġew biex jixtru jew jikru l-postijiet fejn joqogħdu, l-investituri nefqu medja ta' 1,184,000 euro, ferm iktar mill-minimu ta' 350,000 li jitlob il-programm. F'dak li jukiri, il-medja tlaħħaq il-100,000 euro għal kull kuntratt ta' 5 snin. Grazzi għal programm ta' ċittadinanza kien hemm ukoll 126 miljun euro oħra li kienu investiti fi stocks tal-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li